Jiena Joseph Azzopardi maħtur Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika mill-President ta' Malta skont l-artiklu 4 tal-Att għall-Istandards fil-ħajja pubblika kapitlu 570 għal-termini tal-artiklu 10. L-att naħlef naqd id-milijiet tal-kariga tiegħi f'fedeltà u imparzjalità u li ma nikxifx ħlief skont l-artiklu 21 ta' dan l-att xi tarif li nkun ksibt bis-saħħa tal-att dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Hekk Alla jgħinni. 20 sena ilu kważi f'Mejju tal-2003 ħadt il-ġurament bħala mħallef ta' dan il-pajjiż. U dak iż-żmien kien hemm avukat anzjan illum ħallina ftit ta' xhur ilu kien qal li qabbil li żewġ imħallfin. Qal li l-mħallef A kien jikteb it-trattati u mħallef B kien jikteb sentenzi ta' minn faċċati. Qal li ma dak li jikteb it-trattati kien jikteb 20 sentenza fis-sena u liħor kien jikteb 100 kien jikteb mal-200. Għalli min taħseb l-iktar kien jagħmel ġustizzja u jiena ħatta li t-tieni wieħed kien jagħmel l-iktar ġustizzja għax importanti n-nies li jinqdew f'dak li jkollhom quddiem il-qorti f'dak il-każ. Fi 17-il sena li domt imħallef provajt nagħmel li nista' biex nkun effiċjenti u fil-fatt naħseb li kont għaliex kollox tajt 3700 sentenza f'dawk is-17-il sena. U naħseb li din hija the way forward. Issa ħadd dan il-ġurament u nwiet il-kulħadd li nimxi skont dal-ġurament li għadni kif 20 sena ilu ħadd il-ġurament ta' mħallef. Grazzi. Jiena, Joseph Zamit McKeon, maħtur ombudsman mill-President ta' Malta skont l-artiklu 64A tal-Kostituzzjoni ta' Malta u tal-artiklu 3 tal-att dwar l-Ombudsman kap 385 għaj termi tal-artiklu 9 ta' dan l-att naħlef li naqdi d-dmirijiet tal-kariga tiegħi b'fedeltà u b'imparzjalità u ma nikxifx ħlief skont l-artiklu 21 ta' dan l-att xi tarif li nkun ksibt bis-saħħa tal-att dwar l-Ombudsman. Hekk Alla jgħinni. Mamma mija x'emozzjoni. Emozzjoni għaliex għalkemm għamil dak is-snin kollha fil-ġudikatura. U żmien ieħor nimpenja ruħi fil-ħajja ċivili, fis-soċjetà ċivili minn meta rtirajt. Din is-sejħa li jien nikkonsidra sejħa tal-pajjiż biex inservi l-pajjiż u nkun ta' servizz lill-ċittadin u lill-persuni għalija hija mhux biss emozzjoni imma hija sfida fis-sens pożittiv tagħha. Sfidi huma challenge fil-ħajja u hekk sa nqis dina. Jiġifieri hija tappa oħra fil-ħajja tiegħi sa nidħol fiż-żarbun ta' kariga li fil-fema tiegħi hija importanti ħafna għall pajjiż u l-ħalfa li tajt u l-weda li nagħmel lill-poplu tagħna huwa illi bil-aħjar abilità tiegħi jien sa nagħmel ix-xogħol tiegħi. Naf illi expectations are high, but I will do my best to live to those expectations. Sa nkompli fit-tradizzjoni ta' 3 predeċessuri tiegħi li ħallew imnaqqax il-xogħol tagħhom, kulħadd kellu l-isfidi tiegħu, jien nimmaġna li sa jkolli wkoll. Però mhux ta' qalbi, jiena sa nimxi l-qudiem kif tispiċċa din iċ-ċerimonja dritt għall-uffiċċju tal-Ombudsman, nibda nintaqa' mal-istaff u minn għada business as usual f'dan il-kamp. Nitlobkom is-support kollu, nixtaqkom is-support kollu, nittama wkoll illi nkun jien I live up to the expectations li l-pajjiż qed jistenna minni. Grazzi ħafna u grazzi lilkom.